Għaddejjin l-aħħar tħejjiet għall-maratona ġbirta fondi tal-Partit Laburista nhar il-Ħadd 13 ta' Ġunju. Il-maratona ta' 11 sija bit-tema ninvestu fin-nies bdiet bis-sem ta' membri tal-amministrazzjoni tal-partit li fl-aħħar ġimgħat marru għand in-nies f'diversi lokalitajiet u bdew jinġabru donazzjonijiet. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef innota kif Gvern Laburista mexa baqal fi żmien ta' sfidi bla preċedent. Va proprju l-Partit Laburista kemm fil-xhur li għaddew minn kejja li l-pandemija tad-daqqa l-programm ta' attivitajiet li kellna pjanat, imma issa fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Laburista jkun qed jieħu diversi inizjattivi friski ġodda hemm politiċi. Id-deputat mexxej appella għall-għajnuna tal-pubbliku fil-ġbir ta' fondi għaliex huwa ftit minant il-ħafna li jżomm lil partit għaddej. Għalhekk is-sosten tan-nies tal-partitarji ta' minn qed isegwina tal-poplu Malti u ġiwa ferm apprezzat u għalhekk nieħu din l-okkażjoni sabiex nappella lil kull min jixtieq u jista' jgħin il-Partit Laburista kull kontribuzzjoni finanzjarja hija apprezzata fil-waqt li nirringrazzja bil-qudiem kemm lil dawk li diġà taw id-donazzjoni lil kolletturi u l-attivisti tal-partit li qed aħabtu bibib li minnhom nirringrazzjhom kif ukoll dawk li ser ikunu qed jikkontribwixxu għadha matul il-maratona.